Jum ir-Repubblika għandu jimlina bil-kuraġġ kemm għall-preżent kif ukoll għall-futur ta' pajjiżna, qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Qal li pajjiżna għandu jiddefendi dak li għandu iżda fl-istess waqt jiġġedded biex ikun aktar realistiku li jgħod għad-dinja tal-lum mutada. Fil-waqt li l-Kostituzzjoni tagħna tkompli tiġġedded imma li jkunu qegħdin jirriflettu il-realtajiet tal-lum il-ġurnata u li naraw li flimkien inkunu nistgħu naraw li jitwettqu bl-aħjar mod possibbli. Joseph Muscat kien qed jitkellem matul ċerimonja organizzata mill-Partit Laburista f'Riġlejn, il-Monument tar-Repubblika fil-Marsa. Matul dik ċerimonja Joseph Muscat akkumpanjat minn Martu Michel ta' ġieħ il-Malta Repubblika bitqejt tal-fjuri f'Riġlejn il-Monument. Preżenti wkoll kien hemm id-deputati mexxija tal-Partit Laburista Anġlu Farrugia u Tonja Bela, membri tal-amministrazzjoni, membri parlamentari u kandidati tal-Partit Laburista. Sa dan it-tant f'San Pawl il-Baħar il-Kumitat Lokali tal-Partit Laburista ħawwel 25 siġra ta' ċipress fil-Park Nazzjonali tas-Salini. Dan sar kemp tifkira ta' Jum ir-Repubblika u kif ukoll bħala ġest tal-impenn tal-Partit Laburista favur ambjent aħjar.